F'Djar Bjorn tnieda proġett innovattiv li joffri tama ġdida lil pazjenti ta' ALS u oħrajn li jgħixu paraliżi severa. Il-proġett ser jagħti leħen ġdid lil dawn il-persuni permezz ta' sistema avvanzata ta' Brain Computer Interface. Il-proġett mifrux fuq medda ta' 24 xahar se jsir b'investiment ta' 255,000 euro mis-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni f'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet il-professur Tracy Camilleri li qed tmexxi l-proġett spjegat li b'din is-sistema persuni li ma jistgħux jitkellmu jew jimxu ikunu jistgħu jiktbu messaġġ, jinteraġixxu fuq il-midja soċjali jew iwettqu komunikazzjoni bażika bħal iva jew le. BCI huwa proġett ambizzjuż li jagħti mezz alternattiv ta' komunikazzjoni għal pazjenti bħal Bjorn. Dawn il-pazjenti tipikament jużaw għajnejhom biex jikkomunikaw. NeuroBCI toffri alternattiva differenti fejn użaw is-sinjali tal-moħħ direttament. So billi il-persuna tilbes kappa fejn jkollha sensors li nistgħu naqraw is-sinjali elettriċi tal-moħħ, nagħtuha lok li tista' tikkomunika ma' computer infatti din tisejjaħ Brain Computer Interface għax tkun tista' tikkontrolla applikazzjonijiet fuq il-computer jew anke apparat fil-ambjent tagħha. Da kollu permezz ta' moħħa biss. Is-Segretarju Parlamentari Kita Soparditanti fisser dan il-proġett bħala eżempju ta' kif ir-riċerka u l-innovazzjoni jistgħu jagħtu lura dinjità u vuċi lil min tilef il-possibilità li jikkomunika. Permezz ta' dan il-proġett u proġetti oħrajn aħna bħala gvern li din il-fondazzjoni qed ngħidula li bħala gvern qegħdin magħhom ukoll. Dan huwa proġett importanti li jiswa 250,000 euro fuq sentejn sabiex inkunu nistgħu nagħmlu d-differenza fil-ħajja ta' dawn il-pazjenti ta' dawn in-nies li jsofru minn din il-marda tal-ALS. Maria Formosa, segretarju eżekuttiv tal-Fondazzjoni ALS Malta, qalet li dan huwa pont bejn il-moħħ u d-dinja ta' barra u appellata l-appoġġ tal-pubbliku speċjalment waqt il-maraton annwali li ser issir il-ġimgħa d-dieħla bit-tema Miegħek Jien.